Illum jittifkira ta' Sant Inazju ta' Antjokja, isqof u martri. Aktarx il-qaddis tal-lum twilet pagan u sar nisrani f'Sożitu. Bil-littri li kiteb lil-qatt ta' komunitajiet insara fl-Asja Minuri jidher li kien jaf sew l-Iskrittura u t-tagħlim tal-Apostli. Sant Inazju kien jisħaq ħafna fuq l-għaqda fil-Knisja, ir-rabta mal-isqof ġiċesan u ċelebrazzjoni tal-qudiesa bħala turija lokali tal-Knisja Universali. Kien Sant Inazju li beda jisejjaħ il-Knisja Universali il-Knisja Kattolika. Sant Inazju kien sikwit jistqar li l-akbar xewqa li kellu kienet li jċarċar demmu għal Kristu f'Ruma, il-belt magħżula biex tippersedi b'imħabba fuq il-Knisja Kattolika, din il-grazzja Alla ta' ilu. Qabel ma wasal Ruma għal-martirju, Inazju kiteb lill-insara ta' dik il-belt biex jitlobhom ma jagħmlu xejn li jfixklu mit-tbatija glorjuża li tant xtaq. Miet imċarrat f'ħalq liljuni quddiem 1000 ta' spettaturi pagani. Sant Inazju ta' Antjokja jista' ta' bilħaq jgħid: "Issallabt ma' Kristu, ngħix imma mhux jien, iżda Kristu jgħix fija. Qiegħed ngħix bil-fidi fl-iben ta' Alla u li ħabni u ta' ħajtu għalija."